Waqt li l-erba fil-Odwell u f'tadfal Maltin u Awċin mistennija lura fuq il-bank tal-iskola, madwar 60% tal-istudenti li jattendu skejjel sekondarji se jkunu jistgħu jibdew jagħmlu użu minn laboratorji ġodda li fihom se jibdew jitgħallmu suġġetti vokazzjonali jew tagħlim applikat. Dawn il-laboratorji saru b'investiment ta' 10 miljun euro. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo stqar li dan il-programm b'isem il-vjaġġ tiegħi se joffri pjanta suġġetti vokazzjonali u se joffri edukazzjoni iżjed ħolistika lill-istudenti Maltin. Se nkunu qed nippreparaw lill-tfal tagħna, lill-żgħażagħ tagħna aħjar kemm fil-lerf tagħhom li jiksbu, kemm fil-ħiliet biex imbagħad japplikaw dak l-erf u kemm fil-qalb tajba tagħhom biex dak li jagħmlu ħalġit tagħhom infushom u tal-oħrajn. Il-Ministru Bartolo spjega li tul is-sajf sar investiment ta' 5 miljun euro f'xogħlijiet differenti fl-iskejjel madwar Malta u Għawdex sabiex dawn ikunu lesti għal sena skolastika ġrida. Saħaq li fil-waqt li bosta skejjel mhux jalqu l-bibin tagħhom għat-tfal fis-sajf minħabba skola sajf, xorta saru bosta xogħlijiet ta' tisbieħ u manutenzjoni. Dan fil-waqt li saħaq kif għatem xogħol kbir xisir, kemm fl-iskejjel eżistenti kif ukoll l-oħrajn ġodda li qed jinbnew. Il-bidu tas-sena skolastika l-ġdida tfisser ukoll li eluf ta' familji se jiffrankaw ma' 700 euro oħra permezz tal-iskema ta' trasport b'xejn għall-istudenti, skema li din is-sena ra tżieda qawwija fl-applikazzjonijiet mill-ġenituri u mis-sidien tal-vannijiet b'dawn tal-aħħar jitilgħu għal 250 minn 18 is-sena l-oħra. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qed jistma' żieda wkoll fl-istudenti mill-25,000 li użawh fis-sena skolastika li għaddiet. Għal dan is-servizz il-Gvern mistenni jom fuq 27 miljun euro, 20 miljun euro aktar mis-sena l-oħra. Għandu benefiċċji għat-tfal, għandu benefiċċji għal-ġenituri finanzjari, għax dawna nikkalkulaw li qed jifrankaw madwar 700 euro fis-sena fuq kull tifel u tifla li jużaw dan is-servizz, u benefiċċju wkoll ta' fit-toroq għaliex ikun hawn inqas karozzi privati, inqas niġġis biex it-tfal jaslu fl-iskola. Il-Ministru Bartolo augura li l-istudenti sena skolastika produttiva fil-waqt li appella sabiex il-ġenituri, l-edukaturi u l-iskejjel jaħdmu qiegħed fit għal ġittat tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.